Emanuel Gallia, Isqof, għex bejn l-1891 u l-1974. L-Isqof Gallia twilet l-Isla fl-10 ta' Marzu l-iżgħar fost 5 ulied ta' Giuseppe Gallia u Carmela imwielda Camilleri. Kellu trobbija reliġjuża tajba ħafna. Iż-żewġ ħutu l-oħra subien ukoll saru saċerdoti. Ħa l-edukazzjoni sekondarja tiegħu fil-liċeo. Fl-1909 beda kors fl-Università ta' Malta fejn iggradwa fil-baċellerat fil-letteratura fl-1913 u dottur tat-teoloġija fl-1916. Wara li temm l-istudji tiegħu ġie ordnat saċerdot fit-18 ta' Diċembru tas-sena 1915 flimkien ma' ħuh Dun Franġisk. Fl-1917 kien maħtur kanonku teologu tal-Kolleġjata tal-Isla fejn baqa' jservi sas-sena 1932 meta nħatar kanonku tal-Katedral ta' Malta. Fl-1921 l-Arċisqof Mauro Caruana bagħtu Ruma biex jistudja l-liġi kanonika minn fejn ħad dottorat mill-Università Gregorjana. Meta rritorna Malta mill-istudji, l-Isqof Gallia kien maħtur prefett tal-istudji u professur tal-letteratura Latina fis-Seminarju Arċepiskovili. Fl-1930 kien maħtur professur tal-liġi kanonika fl-Università ta' Malta u fl-istess sena l-Arċisqof Caruana għażlu bħala segretarju ġenerali tiegħu u difensur taż-żwieġ fit-Tribunal Ekklesjastiku. Fl-1940 kien maħtur vigarju ġenerali ta' min isemmi wkoll li kien assistent ekklesjastiku taż-żgħażagħ u tat-sessjoni gradwati tal-Azzjoni Kattolika. Meta miet il-qaddej ta' Alla Monsinjur Giuseppe De Piro, Monsinjur Gallia ġie maħtur direttur tal-Istitut ta' Ġesù Nazzarenu fiż-Żejtun, kariga li baqa' jżomm sa mewtu. F'aktar żmien kritiku għal Malta waqt it-Tieni Gwerra Dinjija, fid-9 ta' Ġunju tas-sena 1942, Monsinjur Gallia kien nominat Isqof titulari ta' Trals u awżiljarju tal-Isqof ta' Malta. Kien ikkonsagrat Isqof fil-Katedral tal-Imdina fil-5 ta' Lulju tas-sena 1942. Bħala Isqof Monsinjur Gallia tal-kontribut validu tiegħu mhux biss għall-Knisja f'Malta iżda wkoll għall-Knisja Universali, speċjalment waqt il-Konċilju Vatikan II. Kien preżenti għal diversi mis-sezzjonijiet tal-Konċilju u għamel l-interventi tiegħu fuq id-dottrina tal-kolleġjata tal-isqfijiet, l-attività missjonarja tal-Knisja, l-importanza tad-devozzjoni Marjana fil-formazzjoni saċerdotali, il-libertà reliġjuża u l-Knisja fid-dinja tal-lum. F'Malta l-Isqof Gallia kien magħruf minn kulħadd tal-qdusija tiegħu, kienet tispikka l-umiltà tiegħu, kien bniedem ta' talb, apostlu tal-konfessjonarju u predikatur assidwu. Kulħadd jiftakar l-artikli ostra iżda mimlijin erf li kien jikteb regolarment fil-leħen is-sewwa. Ma tistax tintesa l-għajnuna li matul l-episkopat tiegħu ta' kemm lill-Arċisqof Caruana u ferm aktar kif aħna minna niftakru lill-Arċisqof Mikil Gonzi matul is-snin diffiċli tal-episkopat tiegħu. Il-qdusija, l-erf, il-prudenza u l-umiltà tiegħu servew ta' ġid mhux biss għall-Arċisqof Gonzi iżda għall-Arċidjoċesi tagħna kollha.